L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-akbar festival iddedikat lill-mużika Maltija Mużika jirritorna mill-lejla fir-raba' edizzjoni tiegħu li tibqa' għaddejja sas-Sibt fl-MFCC f'Taqali u se tkun qed tixxandar b'mod dirett fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Mużika sar magħruf għal-livell għoli tiegħu kemm ma' diversi kantanti, awturi u kompożituri lokali kif ukoll ma' bosta segwaċi li ta' kull sena jistennuh b'ħerqa kbira biex jisimgħu 20 kanzunetta oriġinali bil-Malti tal-livell. Illum is-semifinalisti se jippreżentaw il-kanzunetti tagħhom għall-ewwel darba fejn l-udjenza wkoll se tiġi mistiedna tivvota għal kanzunetta favorita. Għada il-ġimgħa terġa' ssir is-sera tal-klassiċi fejn il-partiċipanti se jkantaw mal-20 kantant stabbilit fix-xena tal-mużika lokali. Fl-aħħar ta' din is-serata jitħabbru 12 il-finalist li se jerġgħu jippreżentaw il-kanzunetta tagħhom l-għada is-Sibt 16 ta' Marzu biex finalment titħabbar il-kanzunetta rebbieħa għal din is-sena. One News żar l-aħħar tħejjiet għal-festival fl-MFCC f'Taqali fejn segwejna l-aħħar rehearsals fil-preżenza tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici. Il-Ministru stqar kif wieħed mill-aqwa modi kif tippromovi u tmexxi l quddiem il-lingwa u li tella festivals ta' dan il-livell fejn it-talent li għandna f'pajjiżna jiġi iċċelebrat f'qafas daqstant sabiħ bis-saħħa tal-Aġenzija tal-Gvern Festivals Malta. L-ewwel nett dan huwa festival li huwa f'qalb il-poplu Malti wawċi kollu għax jiċċelebra waħda mill-iktar affarijiet li nħobbu aħna l-Maltin u ġustament il-lingwa tagħna. Waqt l-istess żjara tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, fejn tagħna r-rendikont tal-preparamenti għal dan il-festival. Pratikament il-preparamenti jibdew mill-għada li jispiċċa l-festival. Però mbagħad ovvjament l-affarijiet jilħqu l-kull minnu tagħhom fl-aħħar pratikament 15 ġimgħat fejn literalment nitrasferixxu ruħna fuq aħna u n-nies tekniċi li mbagħad jibda jinbena dan kollu li qegħdin taraw.